Il-Partit Nazzjonalista jrid iġib niċeġ ġodda tal-ekonomija minflok ma jibbaża kollox fuq l-iskema tal-beħ tal-passaporti, għax bil-proposti tiegħu il-partit irid jara li n-negozji jagħmlu kuraġġ la darba jemmen li jista' jkompli jsaħħahom. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul intervista fuq il-Fosos tal-Furjana bħala parti mill-attivitajiet tal-Festi tal-Indipendenza. Intervistat mill-ġurnalista tal-Midja Laburista Colin De Guara, Bernard Grech innota kif m'hemmx ekonomista wieħed li ħada kontra l-proposti tal-Partit Nazzjonalista biex kummejjuna l-ekonomija tal-bniedem. Irridu iktar inġibu attività ekonomika, irridu nġibu niċeġ ġodda ta' investiment, niċeġ ġodda tal-ekonomija u mela bħal dan il-Partit Laburista li jibbaża biss fuq iċ-ċittadinanza, aħna għandna ideat differenti. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta proposti bbażati fuq pjan fit-tul, għal kontrarju tal-partit ta' Roberta Bela li kemm ilu fil-gvern dejjem ħa deċiżjonijiet skont il-mument. Dan il-partit mhux biss jagħmel il-costings, dan il-partit ikun għaliex huwa responsabbli. Partit illi l-proposti tiegħu ikunu bbażati fuq pjan fit-tul. X'bħal Partit Laburista? Politika li jagħmilha mill-lum għal għada, għandu bżonn numru ta' ħaddiema, għandu bżonn in-nurses, jimporta n-nurses. Għandu bżonn ħaddiema fil-kostruzzjoni, jimporta l-ħaddiema fil-kostruzzjoni. Aħna mhux hekk naħdmu. Aħna l-pjanijiet tagħna huma pjanijiet short, medium, long term. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit imexxi minnu jemmen li għas-saħħa tan-nies jagħmel kollox, filwaqt li l-partit ta' Roberta Bela jagħmel kollox biex jipproteġi lill-kriminali. Minħal oħra l-Partit Nazzjonalista jemmen li għal-ħajja tan-nies m'hemmx prezz, filwaqt li l-Partit Laburista jaf il-prezz ta' kollox iżda mhux il-valur tal-bniedem. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista u tama għal min qed ibati u lesta ħallas għal kura ta' kull Malti u Awċi. Trattaw wkoll is-sitwazzjoni fil-PBS li qal li m'għandux ikun maħkum mill-Gvern Laburista iżda jkollu l-obbligu li jinforma mhux il-vuċi biss tal-Partit Laburista. U qal li reputazzjoni ta' pajjiżna tista' tinkiseb lura biss grazzi għal Partit Nazzjonalista. Ir-reputazzjoni ta' pajjiżna li iktar ħaġa importanti rridu nakkwistaw lura, u rridu nakkwistaw u nista' nakkwistaw biss bi Gvern Nazzjonalista. Dik hija id-dikjarazzjoni ċara li rridu nagħmlu. Dwar l-aħħar sħarix tal-opinjoni pubblika, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li b'umiltà il-partit immexxi minnu għandu jifhem li jrid jaħdem aktar. U bħalma ma beżax mill-isfidi biex iġib ix-xogħol, il-ġustizzja u l-libertà, kif ukoll biex daħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u sfidi oħrajn, hekk ukoll mhux se jibża mill-isfidi elettorali. Mistoqsi wkoll dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-eks kap tal-partit Adrian Delija, Bernard Grech qal li t-tnejn għandhom relazzjoni tajba, ħadmu u se jibqgħu jaħdmu flimkien għal ġid tal-poplu Malti u Awċi kollu. U faħħar ukoll l-impenn ta' dawk li appoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista għax qal li dawn huma s-soldati li jemmnu li l-partit jista' jkun l-għażla naturali għal pajjiżna.